Bernard Grech ikkonferma li saret offerta mingħand il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo sabiex jieħodlu postu bħala Viċi Kap. Basta li Grech jirtira ruħu mit-tellieqa għall-kap. Kont nippreferi li kieku ġiet diskussa ftit miegħi din l-offerta qabel ma saret pubblika. Fuq l-istazzjon F. Living, il-kandidat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista ta' xifhem li Arrigo jew xi ħadd ieħor min-naħa tal-fazzjoni ta' Delija qed tagħmel pressjoni sabiex it-tellieqa għall-kap ma ssirx. Biex għamel dan il-punt, Bernard Grech ġab eżempju bit-tesserati. Jiena tippreokkupani illi xi ħadd mhux qed ngħid hawnhekk għal Robert, imma ovvjament jista' jkollu parir biex forsi jgħidlek, mhux qed ngħid illi xi ħadd ġalu jgħidlek, ma tinkwetani li xi ħadd jixtieq jiġbed it-tapit minn taħt it-tesserati. Waqt il-programm għamlu interventi diversi partitarji nazzjonalisti. Waħda minnhom ma qaditx moda u lil Grech għantlu f'wiċċu li qed jintuża mill-fazzjoni li sfiduċjat lil Adrian Delija dik ta' Simon Busuttil. Uħux għalik, għax inti għattajt li m'hemmx fazzjonijiet. Pero ħafna nies qed jaraw li inti hemm fazzjoni dawk li qed jinqdew bik li fi 3 snin ħlibsaten fir-roti lejn il-kap m'għamlux. Fuq kollox, ħadd minn dawk id-deputati li ħaduha kontra Dr. Delija ma ħareton u biex jieħdulu postu. Komplit stajt li l-partit se jibqa' maqsum. Partit maqsum għandna u hekk ser jibqa'. Grazzi ħafna. Evidentament, maqbud fuq seq waħda, il-favorit tal-fazzjoni Busuttil prova jbenġilha billi jgħid li telefonati qegħdin isiru minn partitarji tal-kap. Id-domandi kienu ċari, kienu persuni illi donnom qegħdin attenti mhux għaliex jissapportjaw lili imma għaliex jissapportjaw lil xi ħadd ieħor. Fil-fatt, fi grupp ristrett ta' partitarji ta' Grech fuq Facebook saru allegazzjonijiet li telefonati kienu koordinati minn xi sular partikolari u b'mod sistematiku. Intant, meta mistoqsi dwar il-kandidatura tiegħu, l-avukat Grech spiċċa jqabbel lilu nnifsu mal-karattru Rocky Balboa, interpretata minn Sylvester Stallone. Isek għandek fi żmien fil-film sal-min jiftakar ta' Rocky, 1, 2, 3, 4, żgur mhux għadna mill reklam għandu bżonn ir-reklam tiegħi. Sewwa, u inti tara lil dan dak iż-żmien kienu jpenġuh ir-Russu pereżempju jew l-Amerikan sinjur illi jitrejnja fil-ġim insomma kollox perfett u Rocky jiġri fuq ir-ramel u jerfa' l-ġebel u jitrejnja wkoll. Jien bħalissa hekk, jien qiegħed barra l-binja.